L-aġir tal-Kummissarju għall-Ambjent David Paċ fl-aħħar snin imur għal kollox kontra parir li kien tal-ex Speaker tal-Parlament Michael Frendo. Parir ċaru bil-miktub mibgħut lill-ex Ombudsman Joseph Said Pulicino li taħt it-tmexxija tiegħu Paċ baqa' jaġixxi b'mod li qajjem kwistjonijiet etiċi kbar. Xi ħaġa li waslet biex ant l-awtoritajiet tal-pajjiż wasal fajl anonimu bid-dettalji ta' kif Paċ baqa' għaddej b'xogħol biqlieħ wara li nħatar fl-uffiċċju tal-Ombudsman, kariga li suppost titlob imparzjalità kbira. Dokument li ppubblika l-ġurnal Kulħadd jindika b'mod ċar li l-ex Speaker Michael Frendo kien ta' parir bil-miktub biex ma jsirx xogħol fil-privat li jista' jitfadel l-ikraħ fuq in-nies maħtura fl-uffiċċju tal-Speaker. Fil-fatt kiteb hekk: Jiena tal-fehma li fl-aħjar interess tal-uffiċċju tal-Ombudsman u tal-fiduċja tal-pubbliku f'tali uffiċċju biex ikun evitat kull ekwivoku jkun għaqli li l-Ombudsman u l-kummissarji nominati taħt lat dwar l-Ombudsman m'għandhom jagħmlu l-ebda ħidma oħra għal qlieħ jew rikompens ieħor anke jekk din il-ħidma ssir b'mod okkażjonali. Frendo kien iċċara wkoll li artikli dwar konflitt li jinsabu fil-liġi dwar l-Ombudsman jgħoddu wkoll għall-kummissarji. Minkejja dan Paċ jaqgħu jqum u baqa' għaddej jagħmel xogħol biqlieħ. Il-Kummissarju għall-Ambjent fih dan l-uffiċċju tal-Ombudsman kien konxju bit-tarif li wasal dwaru, iżda reaġixxa bil-miktub wara li l-każ ħareġ fil-midja. Fitra mibgħuta lill-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia, David Paċ prova jiġġustifika l-pożizzjoni tiegħu u saħansitra ammetta li minn barra dak imsemmi fid-dokument anonimu għamel xogħol ieħor. Il-każ ta' Paċ kien diġà qajjem mistoqsijiet kbar fl-2012 meta fl-imkien għall-ambjent aħjar kienet qajmet oġġezzjonijiet diġà b'rabta ma' applikazzjoni fil-Belt.